Il-Pulizija qed iżomm 14-il persuna li mistennija jiġu akkużati bit-traffikar ta' ammont konsiderevoli ta' droga. Dawk arrestati li l-età tagħhom tvarja bejn it-23 u 66 sena u li huma Maltin, Taljani, Ingliżi u Serbi inżammu mill-Pulizija waqt rejd f'maħżen li jinsab fi triq il-vittmi tal-gwerra f'Birkirkara. Mill-post ġew elevati diversi boros bid-droga allegatament eroina kif ukoll flus kontanti u affarijiet relatati mal-abbuż u l-beħ ta' droga. Dan ir-rejd ġab fit-tmiema b'suċċess investigazzjoni twila dwar dan iċ-ċirku kriminali li ma' investigazzjoni involvit ukoll sija attwal ta' osservazzjoni minn pulizija pajżana fl-Inħawi. Kien għal-ħabta tal-11 ta' filgħodu li l-pulizija ddeċidew li jiċċirkondaw l-Inħawi u jidħlu fuq l-akkużati. Dan kollaborazzjoni tal-iskwadra ta' kontra droga mir-Rapid Intervention Unit u l-Special Intervention Unit. Minn barra traffikanti, ninsabu informati wkoll li ġew arrestati mill-inqas żewġ persuni li jidher li kienu klijenti li marru fil-post biex jiksbu droga. Wieħed minn dawn jidher li daħal fil-maħżen waqt li kienet għaddejja tfittxija u l-arresti u spiċċa arrestat huwa wkoll fil-post. U der għal-ħin twil jitkellem mal-pulizija waqt li fuq ġewwa komplew l-investigazzjonijiet. Fuq saret tfittxija kif ukoll fil-vettura tiegħu. Fost dawk arrestati hemm diversi Maltin imma wkoll barranin. Net News jinsab informat li l-kummerċ ta' droga kien pjuttost maġġuri tant li l-kelma bdiet tixteret li spiss kienu jidhru persuni jidħlu f'dan il-maħżen u joħorġu ftit tal-ħin wara. Fuq ġewwa l-pulizija sabu li l-maħżen kellu bieb sekondarju biex l-akkużati jkunu żguri li minn barra ma jidirx x'kienu qed iwettqu. Id-droga nstabet moħbija b'mod tajjeb ukoll, tant li parti mill-ħidma tal-pulizija kienet tinvolvi li jħottu ħajt fuq ġewwa tal-maħżen. Għal xi ħin fil-post kien hemm ukoll il-ħeżmet unit tal-membri tal-protezzjoni ċivili fost biża li seta kien hemm xi sustanzi perikolużi. Waqt li l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin, il-maġistrat tal-Assa Odri Demikoli qed tmexxi inkjesta maġisterjali.